Numru ta' żgħażagħ kemm l-MZPN kif ukoll dawk li għamlu mit-tim tal-Future Leaders ingħaqdu f'delegazzjoni li se toħodhom lejn iċ-Ċina. Il-vjaġġ lejn iċ-Ċina għandu jwassal biex dawn iż-żgħażagħ iħarsu lejn binari ġodda fit-tfassil tal-politika u kif ukoll f'dak li għandu x'jaqsam ma' sistemi politiċi barra minn Malta. Dwar dan tkellimna ma' Gabriel Mikallef, membru fih dan l-MZPN. Ewlieni ta' din il-mawra hija li aħna bħala żgħażagħ, apparti li nesperjenzaw il-kultura, niġu aktar marfa fuq l-istil ta' politika li jħadnu l-partiti politiċi hemmhekk. Tkellimna wkoll ma' Karina Suda li kelmitna dwar l-isfidi li jafu jħabtu wiċċhom bħala delegazzjoni. La culture shock ħatkun differenti ħafna, musa nistennew affar li għandna diġà hawn Malta. Barra minn hekk anke l-lingwa ħatkun diffiċli għalina biex nikkomunikaw u anka nista' nsemmi l-aċċess għall-internet, però għandi fiduċja li ħamorru tajjeb. Id-delegazzjoni tirritorna lura f'pajjiżna fil-25 ta' Novembru li ġej.